Bħallum 10 snin seħ wieħed mill-ar inċidenti ta' traffiku li qattrat Malta. Malta kollha kienet maħsuda. 10 snin ilu, fil-bypass ta' Ħażebbuġ seħ inċident ta' traffiku li fih mitu 5 żgħażagħ mill-Qrendi. David Sacco ta' 13-il sena, Fabio Magro ta' 16-il sena, Marco Abdilla ta' 17-il sena, Osvaldo Emanuel Vella ta' 18-il sena u Christian Camilleri ta' 18-il sena wkoll. Iż-żgħażagħ kienu mietu mad-daqqa. F'jum l-10 snin minn din it-traċedja tkellimna ma' Missier Osvaldo, wieħed mill-vittmi. Naħseb il-ġurnata li terġa' ġġib il-memorji kważi qed tgħix fihom. Itħoss kull moment, kull sekonda, kull ġurnata, però llum hija l-ġurnata sfortunata ta' daw il-5 żgħażagħ, forsi hija xi ħaġa bħal meta bniedem għandu l-anniversarju tiegħu, iva hija l-anniversarju ta' dan sfortunatament inċident makabru ikraħ illi kellna 10 snin ilu. Dakinhar tal-inċident, iż-żgħażagħ kienu se jirritornaw id-dar minn barbecue. Huma kienu membri attivi fis-sezzjoni taż-żgħażagħ tal-Banda ta' Santa Marija tal-Qrendi. Tony rrakkonta kif sar jaf bil-mewt ta' ibnu. Kif serna nafu li ġew ħabtulna id-dar u dak il-ħin kważi kont għad nies li ma ntliftx minn sensija ta' li xi ġifieri naħseb ftit wara iżjed kienet relazzjoni ibsa. Illi dak il-ħin stess ġi super ċempilt tal-familja, ċempilt il-wieħed supervisor li ħadem miegħi joqgħod ftit il-bot mid-dar tiegħi, ġie id-dar, batti l-karozza jiena stess, nżilt jiena personali l-isptar bil-karozza tiegħi stess, mort ħdejn il-5 żgħażagħ li huma ovvja, mort fejn tiegħi personali u naħseb waqt il-funeral isni bdejt ma nafx, isek ġejt għal ftit moment ġejt blankjat naħseb minn moħħi. Żagħżugħ ieħor, David Sacco, ftit qabel l-inċident kien bagħat l-aħħar messaġġ b'SMS lill-ommu li fih kien qalilha li ma kienx se ma jasal id-dar. 10 snin wara, Tony jgħidilna li ibnu Osvaldo jibqa' dejjem fi ħsiebu. Mhix faċli taċċetta dak li tikalla biex ngħidu kif inhi wkoll. Sewa, però fl-aħħar mill-aħħar kissib l-għajnuna talla, ħadd titlob l-Alla u naħseb mhux naħseb ekku li l-għajnuna talla ħassiba wkoll. Dak ir-ritratt dejjem fuqi qiegħed minn barra, naħseb wara minn ġewwa.